Nilqawkom għal podcast numru 28 għandikom, jifiri mixin. U l-lum għandi nej ġodda miej fil-podcast, mux ġodda bħala personalitajiet tal-futbol. Li xieħin. Għandi l-ċali għaġuż li bla dubju ta' fuq din jisu bħala l-aqwa referi li għad kienaw Malta. Kienaw referis li marru tajjeb Malta, nemmel li anki s-sawkoll għanna referis et joġbuni ħafna, pero li tirrefja fil-finali ta' tazza ta' dinja kien ċari. Daka Manuel Zammit kien pala Manuel Zammit assistent referi. U inti għamilt tal-Champions League fl-axħar gruppi. Fl-axħar gruppi, jiviri mux ċajt. U ħadejja mbagħad għandi lil-Mark Mifsud, mux hekk. Mark Mifsud, ħatkunu naqra hekk. Huwa Karkaris, ma jirrappreżenta l-Ħamrun. Mux hekk. Għax għalli fuq il-telefon ta' għax ma kontx naf. Interessanti. Però tkellimna ftit hawn indunajt kemm il-futbol għalmu ikun iżjed intelligenti mhux tikteb l-ABC ta' kif tħares li l-logħba tal-futbol, kif tħares li l-kultura tal-futbol, it-tajjir fil-futbol, il-ferħ, il-biki tal-futbol. U dan li muli ta' żagħżugħ. 50 li tkellimna vera ċar. 50. Jinatlek mill-ewwel. Mill-ewwel kif wasalt illum għandna tifel first class. Eżattament. Inti fejn tafu ċar? Nafu fil-ground, kien ikun dejjem fil-lobby. Għad moffendik mara? No, mux fil-ground bħala administrator. Fil-European Competition sit iż-żewġ darbtejn. Mark, ġifinti ma konx tara futbol? Kont nilab sal-under 19s, għat ma kont nilab futbol professjonali. Kont nilab sal-under 19s maħal Balzan, ma dejjem kelli frasi li jekk ma namillix bħala player, irrit ikolli parti fil-futbol għax kelli diġa ġora stampa ta' x'nixtieq nofri fil-futbol. Kif semmejtlek qabel bdejna, naħseb li l-futbol b'saħħtu biex jeduka lis-soċjetà kważi iktar mill-iskola, jew daqs l-iskola. U di importanti nitkellmu fuq għallu. Għax huwa affarijiet li minn dejjem ta' u mhux Malta biss imma nitkellmu fuq Malta li l-futbol kultant nużawh għat-tajjir, għal-piki, parrokjaliżmu, politika. Anzi, l-politika fil-futbol. Naqset. Għabek kienet iktar niftakar fi żmienek bħala referi u jien kont ġurnalist. Kien hemm ftit tajjir niftakar minnaħa tisfel, tim ta' isfel, tim ta' fuq ta' Illum qatat dik. Kien qatat għal kollox. Minnaħa tiegħi ma għaddix nara, ma għaddix nismagħha, laqas inkun qed nieħdu biex kun birra ma tismaħħiex. Aħjar. Dika laqas inqatat. Però fil-festi iva. Miskin San Gaetano, ikollu xi mrax kemm il-festa jkollu fis-sena, San Gaetano, baqalu suppost ma dejjem missom itellaw fuq l-ispalel u jitellaw it-taraċ kif jagħmlu fil-festa. Però inti mbakkar Karis u għaliex għażilt il-Ħamrun, kellek xi ħbieb? Propjament ma' Birkirkara kont ukoll. Qabel meta kont żgħir kien Paul Zammit li kien jarani kont il-coach, sorry. Kien jarani mur bir-rota nara training sessions kif għatlek dejjem kont inħobb il-futbol. U jiena dejjem barra xi klabb kont inħobb il-futbol in ġenerali. Anka barra nħobb pjaċir nara l-futbol, nħobb pjaċir nara press conference, nħobb pjaċir nara kif jiġibu ruħhom in-nies, x'jista' jagħmel il-futbol għan-nies. U kien qalli il-coach Paul Zammit qalli narak tiġi ta' spiss hawnhekk, qalli għalfejn ma tibdix tgħinna fit-tim. Għalli nista' ikolli użu minnek waqt it-training, waqt iva kont vera ċitat jiena. Imbagħad matul dawk is-snin żviluppaj ġa moħħi xewqa li naħdem fl-administration fil-futbol u ma kienx jeżisti dak il-ġob sa dak iż-żmien. Għandi 34. Ma insomma. In the meantime kont nipprova nikteb xi emails u nipprova niltaqa' ma' xi nies u Dr. Matthew Paris kien qalli din xi ħaġa li rrid noħodha bis-serjetà u kien qalli se noħolqu kors biex nedukaw in-nies kif jagħmlu l-administration fil-futbol.
u għatlu nkun żgur wieħed mill-applicants li n-applika, kien fi 2017. U għamilna dan il-kors, mbagħad 2020 kien is-Sur Robert Mikalev President ta' Santa Lucia dak iż-żmien, għalli trid taħdem full-time miegħi Santa Lucia, għalli ħankun President tal-klabb. Robert jaħdem xogħlu wkoll bħala jgħallem l-administration anke L-lum l-Università. il-ġurnata iva. U dak iż-żmien dħalna hemmhekk kien hemm ħafna truf sakemm torganizza l-klabb u konna dejna mmorru tajjeb fl-ewwel snin. Mbagħad għaddew 4 years, Santa Lucia sfortunatament konna relegati f'dak is-season li waqgħu 4 clubs u tajna battalja sal-aħħar 6 minuti tas-season. Konna waqajna b'gowl spettakolari, nofs il-ground player tal-Under 19 kien skurja gol sabiħ ħafna. Kien ġurnata waħda mill-li tibqa' ġo rasek għax kemm it-tajbin u kemm ħżiena jibqgħu ġo rasek. U mbagħad kien is-Sur Viktor Kassar li qalli ta' Hamrun Spartans, qalli nixtieq nintroduċik ma' Rick Saliba u Marcel Bonici, qalli forsi taħdem mal-Hamrun. U tawni l-opportunità naħdem mal-Hamrun. Grazzi għal dawn in-nies kollha. Ħallin, sarek minn bikikar, dak ħallin. Bil-politika. Le, huwa bniedem li dawn huma li semmejt nies li jaħdmu ħafna għall-klabb. Paolo Zammit huwa coach. Imma xorta Paolo Zammit huwa bniedem amministratur narax. Jiena niftakru jilab fil-miners għadu, u dejjem kien. Tiftakru mar-Rabat naħseb. Niftakru jilab fil-miners ġifieri u dejjem kien ta' raġel bħal-mudda ta' qudiemi, anka fil-ground ġifieri. Gentlom. U li kan naħseb jittella lek il-personalità tiegħek il-fuq. Jien nara anke l-ġurnalisti. Baqa' jżomma sal-lum ġifieri, veru? Nikkritikaw coach għax għamel ħażin, jew ma qbilniex miegħu, jew whatever. Imma Pawlu dejjem favorih kulħadd. Favorih kulħadd kien. Waħda mill-strengths tiegħu il-mod kif jorganizza l-klabb. Niftakar l-żmien li ħdimt miegħu kien jagħmlilna meetings u jgħidilna ħajġri hekk. Mod kif jorganizza l-klabb. U dejjem low profile jonu kollu. Da żgur. Isma' li kellu għandu l-libnu jilab kontri, mhix faċli. Jien ma nafx, nasarx nara l-libni jilab kontra tiegħi. Jien personali ma nafx. Il-professionalizmu Iva, forsi għalek għat minnix coach. Imma nħossa, bħalma konti nħoss meta ħija kien jira fl-għawa tiegħu u kun hemm it-tajjir. Tifhem tweġġek. Jiena ma ninsaqat din niftakar konna qed nilagħbu kontra l-Ġermanja u hija skorja kontra l-Ġermanja, hija l-Bużu. U gol kien. U għommi ma kienix tiġi tara il-futbol. U dakinhar ġiet. U missier ma marqat jaraħ sa ma miet. Jisimmu fuq il-radio jew rediffusion dak iż-żmien ma jmux jaraħ. U din ommi fil-half-time naħħala Dr. Mifsud kien president biex tieħu naħseb 7-up qed tixroblik. Reklami. Le, nistgħu aħna hawnhekk tal-MPL ġifieri favur il-futbol. U niftakar marret fuq Beckenbauer. Għaltlu, you know number 7? Bl-Inglis tagħha. Dak għalla, yes, good, very good. My son, he scores you, He scores you. Tara ferħana. Kien moment sabiħ. Tifhem? Ma tinsih. Kien moment sabiħ ħafna. Darbohra mbagħad waqafnija. Qed nilagħbu aħna kien hemm pika ir-Rabat kontra Zurieq, kien hemm piki kbar kienu dak iż-żmien kontra xulxin. U għommi ma daħlet il-ground ta' għari, u marret il-sajt tal-Zurieq. Ma tax fejjeda, imma marret. U da bdew joffenduh bommu, u jgħedem, issa għommi jinqasir, didaqs nofsi. Għamet toffendijom. Tajru t-tifel tiegħi Zurieq, missiru minn ħarsafi dak, bħalkom dak, mis-sawt. Marru jaħan uwa n-nies, bizzazax, marru jaħan uwa.
Ġifieri kulħadd teħossa. Parti mill-diffikultà tal-plejer u tal-familja tal-familja. li ma jħallix il-highs jollu ħafna Ekku. għax malajr jizbilanċja u ma jħallix il-lows ikkisruk għax inti ġieli anka fl-istess logħba fil-li ħaj maqdruk u fil-li xi plejer għandna imma mbagħad plejer bl-esperjenza jitgħallem u forsi anka l-familja Per tiegħu. eżempju, inti ċali ma tiftakrux naħseb. Le, ma niftakrux xi ċali kien Iżal mit-tifel tiegħi ħafna. referi tajjeb dak li sin semmejt il-Pawlu Zammit. Jiena bħal referi nsemmilek il-ċali Aġuż. ċali Aġuż kien bniedem li jmur jitkellem mal-plejer. Ma jmux jitkessaħ mal-plejer, jmur jitkellem mal-plejer. U jċedieħ lill-plejer. Tifhem? U kienu rispettaw, anka kienu rispettaw ħafna il-ġurnalisti li jek. U għadhom sal-lum ta' Tifhem? ġifieri ma qatt ma kelli. Għax hawn ħafna referis kien hawn ħafna tmur tkellmu ġurnalist, ma nistax inkellmek. Minti le, ċal, inti konti xi tkellimna. Tgħid dak li għandek, Sa fejn għandek tasal. tgħid. Għax illum jitkellmu iktar open, ma dak iż-żmien Dak iż-żmien kienet ikollna. ċertu eluq. Ma tix nallek kif bdejt jienu. Iva. Il-refjajt Miners Rabat, l-ewwel logħba tiegħi laqgħet il-refjajt ir-Rabat u kien jilabu Depiro. Depiro. X'fjeru. Aħna jidru l-Santak. Kienu hom u kien hemm supporters ta' tar-Rabat, kulħadd mal-ħadidem u U int mosti. Mosti, imma jien għadha l-ewwel logħba tiegħi għadek green butterflies fl-istonku u bdejt u nies l-isteda kemm għandhom supporters Miners u bdew jajruni. Ir-Rabat kienu, illum minnhom alla jaħfildhom jiġifieri, ma u jiena ta' ċali Aġuż li kont għadha l-ewwel logħba tiegħi xorta rappurtajthom u konna nitlgħu l-MFA l-antik il-belt nitlgħu fuq u kienu Qudiem San Paolo, Qudiem San Paolo, mek l-MFM kien. imma il-kunsil tal-MFA konna nitlgħu aħna biex nixdu qudiem il-kunsil sħiħ. Ġifi ta' il-klabs kollha hemmhekk u jien kif tħallġu l-kamra ħassejtni daqshekk jew waħdi kunsil kollu u kien hemm minn ħalija le kien għadu Ġoġo Mifsud, President. Qabel Ġorġ Xabera, ma Ġorġ Xabera kien daħal fl U dan għalli r-rapport tiegħi għalli jista' jkun, għalli min tix taraf xi ħadd minn dawnu li jgħajrek u jien għandurek. Għatlu iva u wieħed tnejn. Daqshekk għalli, grazzi. U kif riġ barra mill-kunsil bib l-MFA, mekk l-bib riġ barra u nismaw jgħajjat magħhom. U hemmhekk kien ikun ta' jiena xuridu dan mustan refjizjet. U b'dak il-kuraġġ li tani komplejt referring. Ġifieri kienet id-du jew daj tiegħi. U bekk. Is-sograjt li wiċċek tibdlu, Imma kont għadni l-ewwel logħba, tibda tgħid imma dik kienet li tatni stamina biex inkompli nirrefja. Għastemmen. Bis-saħħa ta' dak ir-raġel li jagħmel xogħlu tajjeb. Eżattament. Li kien imħallef, Eżgur, le, żgur. Jew prim imħallef kien dak. Ma nafx kien dak iż-żmien imma kien Kieku bħalissa qed jiġġieldu fuq, kien imħallef. Inti semmejt żewġ affarijiet sbieħ ħafna li kien juża bħala referi mela. Il-komunikazzjoni mal-plejers u l-intenzjoni. Għax tista' tikkomunika b'intenzjoni li nirredikola l-plejer għax jiena l-awtorità. U tista' tikkomunika b'intenzjoni li inti xogħolok huwa li t-official partita dik kellu, ħafna referis. Għadhom sal-lum hemm ħafna referis li jaħdmu tajjeb ħafna. Le, għandna tilajn tajbin ħafna. Għandna tilajn ħafna. U l-lum iktar diffiċli naħseb il-referring. Illum biex slow motions u fiżikament qatt ma kwetatni li fiżikament. Inti tiegħek tiġri. U jien kont qed ngħid il dan, jien kont nħu gost. Nirreffja l-logħba. Fakkarni ħafna raħ jiġri r-Rabat. Fil-għodu kmieni. U flaxija naraħ il-ground. Dan alla qed jgħid ġibu il-podcast darbtej kien naraħ ġurnata kontilu ma naraħ snin. Sommok fiżikament u mentalment. Iva, ħafna importanti. Kont ħobb tiġri blura. Dikka dejjem viżjoni li qed nara l-lob x'inhu jiġri. Jiddispeċini ġelli bli
kont nara blura ġeli catchejt player li qatt ma stennija, ma xkont u battu biex ma nqgħodx insemmi ismijiet, fimta x'irid ngħidlek jiġifieri imma dika hija tajjeb. Il-var ċal. Eħe. Kemm tagħmel, kemm tgħinu r-referi? Le, le, Ħaġa le. toġbok? Ħanibdew minn hemm. Jiena meta ħarġet kont ngħid minix daqshekk favur il-var, issa llum Malta qegħdin jużaw sistema oħra mhux il-VAR tajjeb, qegħdin jużaw l-FSV. Toġobni ta' Malta, Ta' Malta jien toġobni iżjed mill-VAR. Bħalek. Ngħidlek U għal inti? ngħidlek għal xiex, issa kompli, għajlu inti. Inti? Jiena eżatt l-istess, xettiku jien li nipprovaw nipperfezzjonaw, għax il-perfezzjoni mhux ħanġibu għawla bil-VAR, però din li qed nużaw hawnhekk, oġbitni f'dawk il- Mhux bitnix li Dawk waqfu il-top għajn. six. Issa tibda fl-axħar. Ija, ma dika. Il-sabaqat sejra, supposta ta' tibqa sejra darba, jien ma qbilx magħha. Issa ħana li kaxi toġobni Għafu iktar. tnaqqas meta trid. Għax il-VAR għandek l-uffiċjali li qegħdin jaraw barra minn Malta ħafna kameras qed jaraw l-azzjoni slow-mo ħafna affarijiet. U hemm ħafna. U aħna Malta x'inhi waqqafa kull mem il-technician li jmexxi m'għandux kameras bħal m'għandu barra, imma jekk kollok technician tajjeb U r-referi jgħidu fejn mexxi. u jgħidlu illum jituħ il-kard, jgħidu naraw dak kienx penalti jew le. Aw Malta imur azzjoni qabel importanti għaxiex. Forsi qabel dak il-penalti kien hemm offside. Alla jara dik, jekk jara dik li tajba, mbagħad imur jara l-azzjoni tagħhom mhux hekk. Naħseb li saret effiċjenti tajjeb tal-penalti. ħafna. U għaliex toġobna ħafna, għax jiddeċidi referi stess. Il-VAR, il-biċċa kbira, Ma jiddeċidi xejn. jekk ma jkunx ex-referi ta' esperjenza, Kważi l-assistent referi qed ta' xejn fimx irid ngħidlek bil-VAR. U oġbitni ħafna li għandek żewġ chances biss. Li Ejwa, inti ejwa, mhux li il-logħba nkella mhux twaqqaf. waqqaft ir-ritmu tagħha lil ħin Ekku, kollu għal kull ekku, ħaġa ekku. ta' xejn. Li għandek Però żewġ issa, chances biss. però L-extra issa. time naħseb jista' jużaw oħra mbagħad, jekk kun hawn lobby bl-extra time Le, jiena ngħid is-sena d-dieħla suppost għal kollox. għall-lobit kollha. U hekk għandu jkun. Ekku. Mhux tiġi Le, li le, nofs ekku, staġun. Ekku. Tajjeb? U jien naħseb wasal iż-żmien ċar u Mark inti bħala sażuħ li l-futbol jitnaqqaslu dak il-ħin żejjed ta' tidwir mal-art ta' Ejva, xejn. ejva, ejva, ejva. Ta' xejn. Ħamrun Floriana, per eżempju l-gowler ta' Floriana, beda għatu idej uk. Semmi tal-Floriana u lik tal-li jgħamela, pero jgħamela tal-ħamrun kollu jgħamluha kollha. Imma tal-ħin kollu mitluf għalfej jien kieku ew ħalilu. Issa Ximot jew ieħor, jew kartorinċ, whatever. Illum hemm dik hija tajba li ħarġet mill-lifa biġifieri fir-regolamentu tarhom ir-referees jagħmlu dak blidejhom kemm baqalu ħin. Jiġifieri jekk huwa ma jitlaqx. Tinżommlok il-ħin. Irid jirrealizjalu l-ħin. Imma sakemm- vera jżommu. Iva, le, għax qed jarhom kulħadd. Ma jistax, għasek irid ir-referi. Kienet ġorasi fuq programmi ħor Tajjeb. ukoll din li semmejt inti ta' din il-logħba u ma xtaqx insemmija biex ma ninstemax li Sew, għax xek. Għax il-klab tiegħi ħamrun. Mandek kull ġiet Qed għamlu nitkellem fuq l-isballi opponents. ieħor Malta. Barriċ. Id-darba l-oħra min kien għaw nistiedem miegħi. Ġan Attart mill-ħamrun huwa dan għaw jgħaddi l-kummenti tekniċi fuq il-lob. L-istess, x'tiddejjaq tgħid li int mill-ħamrun? Ne, ma niddejjaqx ngħid li mill-Rabat, li mill-ħamrun. Le biex ma ninstemax li qed nattakka l-opponent. Laqwa li ngħid il-verità. Però li mhux qed nirrealizzaw meta nagħmlu dal-ħela ta' ħin u dal-affarijiet li dawn qed jaffettwawna meta mbagħad niġu biex nikkompetu internazzjonalment. Ekku. Ġifieri jekk f'dan is-sajf jekk alla jrid Florjana jridu jmorru jilagħbu fil-qualifiers tal-Ewropa, mhux se jsibu timijiet b'intensità daqshekk baxxa. Ħajsibu timijiet b'intensità għolja u jista' jkun li fiżikament u mentalment mhux se jkunu preparati jekk ikollhom dawn in-nuqqasijiet. Rajnihom il-lobit tal-Ewropa, rajna kemm il-players, ħanaraw issa Malta Luxemburg. Nispera li t-tim nazzjonali tagħna mill-lig tagħna, x'ħafna mill-players jabu fil-lig tagħna u mill-ftit players li għandna jilagħbu barra, qed jkollhom l-intensità tal-logħba tajba biżejjed biex inkunu preparati għal daw il-lobit. Importanti. Irridu nħarsu fit-tul. Nifhem li trid tibża r-riżultat, però hemm mod fl-aħħar 5 minuti fejn inti tħaddem rasek u forsi mort ħdejn il-bandiera tal-corner.
U hemm mod li għal tul ta' ħin kif ġbit l-attenzjoni inti. Tipprova kemm jista' jkun tmewwet il-logħba, ħanilagħbu l-futbol jekk temmen fit-tim tiegħek. Għax dejjem. Jekk għandek tim tajjeb, ħadd tiskurja, ħadd żomm il-ballun. U fil-fatt kulħadd bida jieħu pjaċir jara dal-lob tal-Ewropa il-Maltin. Proset. Qegħdin jilagħbu vera differenti. futbol differenti. Il-pjaċir tal-logħba wkoll. Il-pjaċir. Per eżempju, referi ieħor ħansemmih, ħabib tiegħek kien kollega tiegħek ukoll li kien jogħġobni ħafna. Ma kienx hawn ħafna players jew ġurnalisti ħobbuh wis, qed tifhem, però għalija jien kont nammira Messi, forsi għax mir-Rabat ġewwa tard. Ġewwa tard. Għal ġewwa tard kien dak l-istil Ingliż. Ejja ħammorru, ejja ħamma mhux joqgħod iwaqqaf u twaqqaf tibqa' għaddej. Kien dak l-istil. Stil Ingliż. Fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd Ħamrun Florjana rrid infaħħar referi li ħalla kemm il-darba l-logħba għaddej fej kien hemm daħliet u ħass li ma kienx biżejjed li kien fawl ilab. U dik ġib l-intensità fil-logħba, toħloq ċans minna. Per eżempju l-gowl. Diskurjaw Florjana fl-aħħar sekonda. Kif kien? Le, Ħamrun fl-aħħar sekonda. Il-Ħamrun, sorry, kejdilhom. Dak il-ħin kien qisu xi ħadd minnhom se offside. Jew kien offside. Imma illum hekk hija Però ma kienx hemm il-VAR. Le ma. Però kien ħafna anke ħdejja dak kien offside ta. Il-VAR mhux il-VAR. Il-VAR mhux il-da. Jien ngħid kien goal. Kien goal. Ngħid kien goal. Fil-fatt. Il-plejer li kien offside waqaf. Għamel xogħol tajjeb u ħareġ tajjeb il-plejer. Qas ipprova tara. Il-plejer li kien offside qas ipprova jidħol fl-azzjoni. Għalhekk qed tifhem liħor għamel. Imma llum pereżempju l-VAR taf x'għandu inti tkun żomma tim. U tieħu skorja t-tim tiegħek, ma tajjaġ gowl. Ma tistax tifraħu. Ma tajjaġ gowl. Ħanna sajtijunna. Għadu kemm tkellem dwar hekk l-ex-coach ta' Spurs, Ange Postecoglou, jiena fan tiegħu għax inħobb is-Celtic. U kien coach ta' Celtic u daħħal stil sabiħ ħafna fis-Celtic ta' intensità tal-logħba. U tkellem fuq il-VAR. U qal qisu kulħadd qata' qalbu li jitkellem fuq il-VAR, qal imma din bidlet il-logħba il-VAR. Għalla xanka jina l-ittimijiet tiegħi Scotland laħaq il-lig qabel il-VAR Ange Postecoglou u għal jiena l-ittimijiet tiegħi kont irridhom jilagħbu l-goal kick mill-ewwel, tpoġġi l-ballun u tilab. Għalax tista' tirbaħ sekondi prezzjużi fuq it-tim avversarju, ma jkunx preparat għalik. Dik ma tistax tagħmilha għax ħafna drabi jista' jkun hemm xi azzjoni li tistenna. Hekk il-plejer ieħor ma jkunx hu. Inti amministratur ta' Ħamrun. Iva. Tajjeb. Meta qed ngħidu amministratur x'tagħmel x'inhu xogħolok ma' Ħamrun? Illum id-demands fil-futbol. Ħafna affarijiet li ma jidrux. Marketing, what? Le, għandek per eżempju UEFA licensing, il-players contracts, registrations, FA, FIFA portal, għandek ħafna xogħol tal-uffiċċju. Taħdem full-time ġifieri? Full-time, ma' Ħamrun. Ili full-time anke ma' Santa Lucia, ili full-time issa 6 seasons. Minn 2020. Id-demands fil-futbol huma kbar. U barra d-demands il-volum ta' xogħol, ir-responsabilità fi xogħol li trid tagħmel. Għax anke żball żgħar jista' jaffettwa fuq il-pitch jew pereżempju għandna l-UEFA license bħalissa trid toqgħod attent li l-affarijiet tagħmilhom sew. Toqgħod iżjed attent anke fuq il-bank jew fejn tkun. Però jgħid il-verità. Ma l-verità li tgħidli dak il-go fl-aħħar minuta. X'għamilt? Tal-Ħamrun. Le, mela ta' Furjana? Ma baqax maħnu. Kont maħnu għal-ġurnata. Aħna qabel. Le, wara mal-gol. Għax kien gol importanti ħafna. U kienet logħba diffiċli fit-tinħaf. Bdejt nara l-players qegħdin ibatu, bdew jagħmlu ħafna żbalji. Meta fl-ewwel ħaf konna tajjeb ħafna. Però mbagħad il-logħba fiex klitna kif tkellimna fuq il-low block tal-Furjana li kien tajjeb. Imma u l-players għam bdejt narom ibatu, jina ovvjament il-tim tiegħi l-Ħamrun u l-għana l-players ta' najbatu nibda u dak il-gol kien relief anka supporters, forsi rajtu l-filmati tagħhom ħirġin mill-ground, gol fl-aħħar huwa emozzjoni sabiħa, mort id-dar ferħan semmi. Però ħansemmi stedintu l-lum il-manu mikallef tal-Furjana. Però kellhom it-training, il-lum kellhom training issa għan f'senar. U ma stax jiġi, ma għadna jitkellmu ftit fuq il-telefon.
U għalli 4 kelmi sbieħ, għad gost. Għalli ħanila ġo, għalli jiena il-fatt xirrajt li il-ħamrun ħarġu kważi il-ground kollu mal-gowl li t-tim li l-prestan ettilom mux taqtaw għalkom, ifirħu li tim bħal dak ħareċ jifraħ jisura baħ il-World Cup maħna, għara kem konna għawina għalih. Għammi rajtu jgħidli, għax vera, ħriġtu b'kollox. Għara kem rittuħ dak il-gowl. 100% l-umilta għek titlob. Aħna kulħadd jitkellem fuq il-ħamrun, jisna mistenni minna li bil-fors niġru b'kulħadd. Il-futbol, inti jiena aħna għandna rispett lej kull klabb li jilab kontra tagħna. Il-futbol huwa dejjem diffiċli, anke għal Manchester City diffiċli, jaħseb wara għal Semmijom miex xi marasna. qed jafsukom issa naraw kemm teħtandiljaw il-pressure tagħhom. Inti l-ewwel darba, somma l-ewwel sentejn, li ħdimt ma' Joseph Portelli u Bonnici? Iva dawn is-sentejn. Kont iltqajt ma' Marcel Bonnici xi 3-4 years ago meta bdew għax kont xtaqt naqsam xi affarijiet miegħu, xi ħsibijiet u kelli idea tajba ħafna fuqu bħala persuna u xtaqt nisma' minn għandu, ma l-ewwel darba li qed naħdem magħhom on a daily basis iva. Daw is-sentejn. Kif laqak ċali għaġu saw kif tħanna ngħidlek il-verità hekk bellaħtni għax Jon, ħanajdlek, bniedem xommu mill-ewwel ngħidu aħna. L-ewwel darba li ntqajt miegħu għadda t-tifel, għax għalija t-tifel. Int fejn rajtu? Fintaw fil-lobby ta' barra, u dawn li kienu jilabu ma' barra. Titkellmu jkun hemm il-halftime ukoll, taf li jkun hemm il-drinks fil-halftime. Int jew xejn qatt smajt jitkellmu hekk. Futbol, naħseb li ħadd. Min, qed ngħidlek mill-ewwel li Fuq television ħadd. U kont ngħidlu lilu għadu tifel. keep the good work għax għandu futur sabiħ ħafna qudiem. Ma' ħafna nistajb. Futur tara ħafna nistajb. għax humli. Managing first class għalija. Kapaċi ħafna. Ġifieri jiena naħseb ma jdumux ma jitilfux il-ħamru. Inħossu. Jien ngħid jitilfuk għall-MFA ta' mhux jitilfuk bit tibdilhom ma' tim ieħor qed inħoss jien. Li tkun qed top gradola jew barra minn Malta, you never know. Grat ħafna għal ħamru Spartans li għandu l-opportunità u għalissa nħares fil-moment. Ovvjament, idejat għal-qoddim ikolli u koll, imma naħseb li anka ma' ħamru Spartans. Għetna t-kontribut. Jina eħxt 11 sena il-Għawdex u eħxt sentejn Belġum. Imma ta' Għawdex, l-Għawċin huma differenti mill-Maltin vera. Taf li n-nota. Ħassejtom t-nota? N-nota. Meta mur l-Office Mercury hemm diversi Għawċin. Għandhom work ethic tajba ħafna. Fl-opinjoni tiegħi. Anka jekk tara dak li għamlu kemm il-President u kemm Marcel Bonnici ġejja mill-work ethic tagħhom. Riskjużi, jieħdu riskju kalkolat u għandhom work ethic tajba ħafna. Naħseb il-natura tagħhom ġelithom jagħmlu hekk. Huma jekk iridu pereżempju jaħdmu Malta diġà jridu jqumu fuq iktar minn sija qabilna fil-ħodu biss l-ewwel ħaġa. Jiena kont qed 11 sena. Għamilt 3 snin 4 kont naħdem bħala breakfast show ma' Julia Farrugia fuq il-One TV. U biex niġi minn Għawdex kelli nqum fl-4 ta' filgħodu. Minħabba l-fatt, dak iż-żmien ħadd ma kien jiġi biex jagħmlulek il-make-up fuq it-television, ħadd tagħmlu inti, tgħallim tanka nagħmel naqra make-up u dawn. Illum m'għamilniex make-up. Ferfer ftit. Imma tilħaq tal-4. Fuq il-vapur dak il-ħin dejjem dak il-jum. Tajjeb? Fuq il-vapur ikun hemm trak mimli tiġiġ. Iva. U riħa. Eżatt il-pakja ħdejja. U taħdejja tal-ilaw biħniżel. Sena qatla msiken. Dak kont nitħassarom. Dak sena qatlaw jgħatu hemm jisom se qed jiferħu. Insomma. Imma da kuljum u mhux faċli. Pereżempju, fl-għaxija nkun ġej Malta xogħol. Il-tara żgħażagħ
tamparek u iżar minnek, 16, 15, ħafna minnhom bil-flokkijiet ta' Sliema, oħrajn tal-Florjana, li iktar kien kunem ta' Florjana u Sliema. U kollha fuq il-mejda u jagħmlu l-homework. Sejri lejn Malta training. Daw ibatu. Anka biex jistudjaw jekk irridu jiġu l-Università ta' Malta. Irridu jew jimmuvjaw jiġu waħedhom jgħixu għaw jisiru indipendenti. Per jsiru nies. Jafu jsajru, jafu jaħslu, jafu jnatfu, mhux dejjem mami, kollox il-mami. Tagħmlek individwali, personalità. Huma nies hekk. Però mbagħad inti hawn ħafna jsemmu li Bonnici huwa bniedem intelligentissimu u kultant iżommu naqra Joseph Porter li veru, jew ma tistax tgħidha. Le nista' ngħidha, jiena naħseb li l-perfect mix. Magħhom ndaħħal l-Eric ukoll. Narahom it-tlieta f'daqqa. Marġel huwa l-mastermind, Joseph huwa l-bniedem mimli Liri. Mimli entużjażmu fejn jidħolu l-kamra tinbidel. Dan ir-raġel mhux ta' b'xejn, huwa raġel ta' suċċess. Dejjem pożittiv, dejjem bit-bissima. Naħseb li iżjed President jiena li jekk nitilfu xi logħba milli kelli li ma joħodix daqshekk ħażin, anzi joħodha b'mod ejja nħarsu għal li ġej. U Eric huwa enerġija kbira. L-ladu, l-ladu, l-avversarju tiegħu. Meta jasal mhux lilna biss jgħid hello, meta jasal l-lobiet anke lill-opponents, jekk ikun hemm l-opponents fil-kuritur, lil kulħadd ikellem. U Eric għandu rol importanti wkoll għax Eric għandu enerġija enormi, Eric il-mobile tiegħu. Eric ma sa xokk kien jilab mhux hekk. Imma li qabel. Kien jilab ma' Santa Venera, kien jilab jidher kien fil-Premier. Florjana, jista' jkun għamel xi żmien Florjana minn l-istess qatt ma kien wieħed minn dak troublemaker fil-ground. Kien obbedjenti ħafna wkoll fil-ground jiġifieri. Niftakru sewwa jien. Għandhom il-ħamrun dak li għandhom, qed ninsew il-David. 100% ma qbiżniex fuq it-team tekniku, fuq technical staff għalhekk. David ukoll tifel kwiet fil-ground b'saħħtu ma jibża minn xejn. Ngħidlek meta jkun hemm l-amministrazzjoni ta' fuq li kif għattajjeb inti l-President Marcello Eric u struttura toħroġ ħafna iktar nies tajbin għax hemm ħafna nies li laqqas tafu bihom. Pereżempju Victor Kassar, Joanna De Battista, ftit nies jafu biha, din mara li torganizza il-xogħol loġistiku b'mod u daw kollha volontarju, jorganizzaw kollox tip-top. Anke technical staff ma' David hemm kit managers dedikati sa dalodu stess konna flimkien. Ikun hemm ħafna xogħol wara klabb li ma jkunx. U l-uffiċċju li l-ground? Hemm għandna boardroom fil-ground fuq, però għandna nużaw Mercury wkoll minħabba li ġieli rridu nkunu fas bil-printing u dal-affarijiet. Kemm il-darba tiltaqgħu? Jiena ngħid għaliha kuljum futbol nkun ma ximkien ma xi ħadd bil-fors. Bil-weekends kollox. Ġifieri jiena. Għassi dejjem ma kellitlu. Minn għalija ġejjeri kien ċempillex ma setax, ċempit inti stess, qedlek il-ħamrun dejjem mistednin magħna. Għax dan huwa programm ċal tal-MPL. Tajjeb li qiegħed hemm biex jgħin il-futbol Malti. Batalija Alan, Joseph Muscat, Sandro, Mikallef, Simon Abela, u għallu li aħna rridu podcast, mhux biex noqogħdu ngħidu dak ma kienx gowl, dak ma għax dak hawn dik li saqsejtek. Dak hawn l-oħrajn. Hawn ħafna programmi oħra, u hemmhekk kulħadd jara x'inhu gowl, mhux gowl għaliex u mhux għaliex. Aħna qegħdin biex noħorġu numru s-sabiħ tal-futbol u llum qed nuruh mill-isbaħ. Wieħed li għamilt ħafna ġid il-futbol inti bħala referi, mhux għax fiċċa verità. U liħor int bellaħtni fil-vera sens tal-kelma, għas id-deja ma kelli tiegħek. Jiena ma konx ta' li kapaċi daqshekk. Biex xirrajtu. Vera kajna kif rajtek ħadd. Dan ħadda qed lillum ġibt wieħed int u jien min huma għas id-deja. Fil-fatt inti semmejt l-MPL u tajb insemmu wkoll li din kienet ħolma li saret realtà. U forsi intom ma rridtux u bjarbaħtu.
Le mhux għal-format, jekk hemm xi ħaġa biss. Il-format, menta ma rittu biex urbaħtu. Ma rridx nidħol kontroversja ma Le, mhux kontroversja ma' verità, ma' verità. xi ħaġa waħda li l-unika ħaġa li ma qbilx għax jien ngħidilhom l-opinjoni tiegħi hija l-format. Minn meta kont Santa Luċija u nixtieq li jasal il-ħin li nirreveduh. Issa jekk trid insemmu fuq. Amma li kont se ngħid jiena kont se nsemmi illi din il-ħolma li saret realtà li l-kampjonat jiġi privatizzat. Mhux qed nirrealizzaw li llum saret realtà u mhux qed napprezzaw kemm għamlu xogħol daw in-nies. Għandek Rodney Vassallo tkellmu fiex intkellmu wara nofsija l-maximum ħadd irċievi risposta. Ta' kull L-ewwel. Elena Bela jaf x'inhu jagħmel organizzat. Dr. Joseph Muscat irnexxielu li l-klabs illum iġibhom jibdew is-season diġà b'fond fil-kont tagħhom biex tal-inqas tista' titlaq. Ma daw l-affarijiet sa 3-4 years ago ma konniex noħolmu fil-futbol Malti. Sandro Mikallef, hemm oħrajn. Però Joseph Muscat, this is not politics. Tkellimt miegħu jien fuq kollox barra fuq politika. Tajjeb, l-Iskantani tkellimt miegħu il-ground, Hibs Ground, u dan beda jkellimni kemm għamel il-masters fil-futbol. Jaqra ħafna kotba u biografiji ta' coaches, ta' referees, tal-futbol. Iffissa. Issa fissat biex jara kif sa jagħmel u jwaqqaf il-dros. Għax jobot il-loba ta' dro li jiġu xejn b'xejn. U bħalissa li fid-drojiet tal-biża bħalissa ħna u Malta. Fil-bombi. Teżisti ġej drojiet bħalissa. Drone. Drone. Però mbagħad aħna li rridu niftakru li aħna qegħdin fl-Ewropa. U l-futbol tagħna huwa parti mill-kontinent Ewropew. ċertu tibdiliet din l-istess ħaġa bħal tal-format. Jekk għandi permess, issa din mhux qed ngħidha fi Sam Ħamru. Qed ngħidha Fismek. Li hawnhekk qiegħed fismek. Għax ilha din tweġġani minn meta ġiet ivvintata il-format tal-kampjonat. Li din is-sena pereżempju għandek klab bħal Nashar Lions li wara rimonta bħal din jekk ma jiġux l-ewwel jew it-tieni iridu jilagħbu play-out xorta dal-grupp ta' players imsi kienet jagħtu qalbhom kull logħba biex jirbħu l-punti kemm jista' jkun ma jistgħux jinqgħu minn dik is-sitwazzjoni. Sena l-oħra kellek Florjana, opponent tagħna, ma fair enough, li jagħmlu season sħiħ l-ewwel u t-tieni ma' Birkirkara u tilfu is-semi-final bil-penalties. Jien nħobb ngħid li Florjana ġew misruqa mill-kampjonat. U l-iktar misruqa huma Sliema. Żgur. Għax is-Sliema kienu għadhom kemm telgħu mill-First Division, kienu se by right bħala akkumulazzjoni ta' punti kellhom post fl-Ewropa, is-Sliema wara żewġ staġuni tan diffiċli u dawn tilfuh fl-extra time ma' Birkirkara. Ġifieri l-format u mhux biex inmaqdar lil ebda persuna, l-idea tiegħu kienet brillanti għax l-idea hija li kemm jista' jkun iżżomm it-timijiet akkaniti biex tattira l-attenzjoni. Imma l-attenzjoni tista' tattira xorta anke b'format li jispiċċa bit-top 6, però fl-ebda ħin ma jerġa' jibda minn zero u fl-ebda ħin ma niġu għal semi-finals u finals għax l-ewwel prinċipju ta' kampjonat huwa kif taf u tajjeb għax it-tnien esperjenzati fil-futbol. Li tibda minn Awwissu, tispiċċa f'Mejju u fl-aħħar mill-aħħar kemm takkumula punti rebħek il-kampjonat. Però ħanajdek waħda. Jiena bħalek kont ngħid fil-bidu, niftakar għetlek kont ngħid xawdex, kull fejn tisma' d-dejfiti u dax kampjonat fażu l-mela qed jiġġennu Malta u sejrin. U min jieħodha kontra Joseph Muscat u min jieħodha Anton MF, insomma, sejn infaqqaw is-soltu. U jien, tant smajta, jien tajtu l-futbol, 12 years, ma rajtx iżjed l futbol Malti. Tajtu għal kollox. Int fajtu dim il-television, u bdejt nara l-aħħar parti, l-aħħar 6 u l-ewwel 6. U ma fallejx waħda. U ġobni x-xogħol. Imma kienu batu għariet, u ġobni, da stil, din stil, u ġbitni. Nistgħu nagħmluha xorta. Nistgħu nagħmlu żewġ rounds ta' 22 matches, all play all, 12 team għandek 22 matches. U nagħmlu top 6 u nippreparaw għalih, ikompli ġifieri jkun hemm ikollok l-aħħar 5 logħbiet it-top 6 u l-bottom 6. U nippreparaw għalih b'mod
li nattraw is-supporters, 99% ħajkollok iktar minn team jew tnejn li qed jiġildu għall-kampjonat, kif jekk takkumula l-punti ta' dawn iż-żewġ kampjonati li qegħdin dal-forma xorta bejn wieħed u ieħor dejjem ħajibqa' iċ-ċans li wieħed jaqbes il-ieħor, dejjem ħajkun hemm 2-4 points bejn iż-żewġ clubs u tipprepara marketing tajjeb li qed isir xogħol tajjeb ħafna fil-marketing. Pereżempju jiena naħseb li l-attendenzi. Inti tkun tattendi? Ejva, dejjem. Tal-MPL qed ngħid. Fil-laqat? Le, aħna Sur Viktor Kassaj jattendi l-laqat tal-MPL. Li saret tajba wkoll illi kif qed jiġbdu issa l-filmati. Qabel kien iġibu dejjem minnaħa dejjem vojt, il-ground vojt. Dejjem kienu jgħidulna minnaħa l-oħra ħabba xemx ma tarawx, dejjem sejrin irdu fuq għalli. Dik ma konċi niżel. Toġobni wkoll il-halftime break, per eżempju, li niżlu supporter minnaħa support. Mela dawn fil-li qegħdin jitajru fl-istens, fil-li saburu ħdej xulxin, ġeneralment jagħmel wieħed hekk lill-ieħor. U anke in-nies jgħidu. Sabiħ anke d-duħħan, l-aħmar u l-aħdar. Anke fil-ground tal-ħibs ixallhom id-dawl ukoll. Tagħmel sens ukoll. Qed isir xogħol tajjeb ħafna. Ħafna. Veru? Ħafna qed isir xogħol. Anke jkun hemm hospitality. Anke f'referring li xogħol tajjeb ħafna. Le, vera. Vera, ċar. Veru, lelek. Il-referis jien ħankun ma nafu wiċċhom ftit nafhom issa. Però joġobni wieħed ħafna joġobni jorqotni huwa Serb. Għamel ħafna, Iva. Petrovic. Petrovic. U hemm ieħor Johnson għandikun? Iva, għadu żgħir. Għadu dak barrani u Le, Malti. Dak tajjeb ħafna wkoll. Hemm oħrajn tajbin, ta' ma rridx ċappasne. Kollha xi narom, no kollha Hemm Ismael. Li isma' li hemm fl-elite group hemm l-ansant jiġifieri u l-kumitat kollu fil-West Committee. Kollha l-ansant naraw eżatt, naraw. Mbagħad hemm referi li narah iħobb xejjer ħamra ħafna. Imma dak qegħdin nedukawhom ukoll. Jew ġew mill-Italja dawk. Tifin dak hemm Daniel Portelli dak iħobb xejjer ħafna. U llum ix-xogħol ta' referi sar diffiċli. Mhux qed ngħid li hu ħażin. Imma minn dat tipek jibes. Illum ix-xogħol ta' referi sar diffiċli ħafna iżjed minn qabel minħabba t-teknoloġija li għandek il-lobbit fuq television. Allora dak li jkun qed ikollu ċans jarhom slow motion, repetizzjoni u għandek ċans taqbad iktar l-iżbal ta' referi milli qabel fl-antik. U apparti minn hekk għandek il-libertà kollha li tikkummenta left, right and center fuq il-Facebook. Iġifieri referi l-istess bħal plejer. Ara xi skrutinju għandu. għandu. Ma stajtux tikbu. Aħna le, aħna ma nikbux. Le, qabel ma stajx għax ma kienx hawn social media. Takawna l-ewli ġon Buzzettilu. Lilek ma tantx, Le, però ċal, tkun referenti ma naħsibx li ħadd il-far. Le, no. Bħala referi. No. Però inti bħala bniedem dinaf inti temmen fik innifsek ħafna u fix-xogħol tiegħek, dejjem kont jibes bħala referenti. Bid-daħqa imma jibes. Saffar penalti. U ċert li kien penalti. Da saffar sinjal inti ċert. Jiġi ċikku minn hemm ġew 4 minn nies tub. Ma kienx ta'. Lilek. Kif tħossok dak Le, inniżlu lek il-moral. Għalhekk jiena ngħidilhom ir-referees illum il-ġurnata illi fil-half time jekk ta' penalty jidħol fil-half time joqgħod jara l-mobile jistudjaw biex jara jekk very good. Illi fimx irid ngħidlek li dik fija pożittiv u fija negattiv. Għax hekk inti kont tajjeb, imma jekk dak il-ħin tinnota int ħa toħroġ għat-tieni ħaf. Xejn kwetat, mhux veru. Mhux kulħadd. Jiena dak fi żmieni ma kien ikonna l-ewwel li bdejna bil-bleep flags. Dak l bdejna kont fl-Ewropa jien magħtuhom lill-UEFA back speċi u konna ntuhom l-assistenti u għall-offside għall-inqas li kellna biss qabel wara eye contact. U ħaġa li ma ninsija qatt, ġifieri kont nagħmel żbaljien għalhekk ħansemmih, logħba kbira ta' qali sapporzjona ta' 2 u jiena nara plejer bidejh hekk penalty u rrid inkeċċih dak iż-żmien. U jiena qabel ma saffart inħares dritt l-eye contact mal-assistent kien smart biżejjed għamilli hekk. L-irkoppa. Iva, mbagħad wara rajtu u dak salvani. Fimx li ngħidlek? This is very good, no? This is very good. Veru, ġifieri
kien qed ngħidx fuq żball tiegħi imma ma sarx għas-salvani Dik l-assistent. il-logħba għalhekk l-assistenti qegħdin hemm to Vera. help. U dak iż-żmien eye contact biss kien ikollna. Dik. Ġifieri. U jenek ngħidilhom illum l-aqwa eye contact jista' jkollok xi jkollok. Bniedem l-uman. Contact, Plus li il-referi, l-isbar ta' referi tibqa' ġimgħa sieħa titkellem fuqu. U kif, u kif. Hekk kif inhu, ma kellu raġun. Speċjalment minn tilef. Għax minn tilef xi ħadd irid Isma', inti tagħmel 9 minuta. Tajjeb, u f'dat 9 minuta tiżbalja 2 sekondi. id-9 minuta. Jufħadet. Kulħadd jinsiru. Jiena waħda ngħid, jiena qatt ma kont referijek, imma ir-rabat kien hemm il-fos. Hemmhekk tgħid nirrefjejn. Vera? Ejja, 7 aside. Kien ikonna 7 aside u ġieli rrefjajt. Ekku. Tajjeb għax kont fil-komitat tara u ġieli rrefjajt. Jien qasir. Tajjeb. Darba minnhom ma nisijat. Wieħed sar fuq sellum. Ma nafx ta' fuq sar fuq sapjano miet għalja fil-lum. Kien twil. Għadda minn qoddimi. Min qasir. U kulħadd ukoll ikun hemm minnies. Ejju, ħafna fuq, ħafna. Ja, ħmar, ignorant, bidieħ, penalti ċar. U jien naħlef fuq l-anġli kollha tas-sema li daqqat ma missu bidejh il-ballun. Għax ma sajx tara kont Ma sajx tara, kien intwar minn dejjem għaddejjem rajtux. U bdejt ngħid tara ngħajjar ir-referixi kif jgħaddi wieħed minn qudiemek wieħed. Issa ngħidlek għal bdejt nirrefja jien. Għax inti l-ewwel għadlek illi bġoġo għajt. U bdejt nirrefja jiena għax jiena kont nilab players l-under 21, dak iż-żmien kienu l-under 21 u jien kont nilab left wing. Imma l-Mosta kellhom player kbir ħafna left wing, inti tiftakru Albert Bertu Gatt. Bertu Gatt. Ma spiċċa mal-Furjana jela. U jiena għadda kif qatt nista' noħollu postu player bħal dan u ddeċidejtna għat-tim tal-under 16 u konna qed nilagħbu fil-ground tal-Mosta u kien hemm xalli xerri Alla jaffillu llum. U jiena kien referi għatlu ref, bat ġifuqi għalli isma' għalli ħanamlu kors tar-referi għalli ejja ħatkun ta' fil-regolament, għatlu niġi inta biex u bekk bdejt. Ġifieri jara. Ġifieri għatma ħlumt. Ma x'taħseb dis-sena ta' xew toħduh? Jimma Qalbek x'għandek. Le, ma naħsibx dak il-mod għax kien nitlef il-pjaċir tal-futbol. Issa bih l-element ta' sorpriża. Il-bira li ma ġibtux id-dron naħseb kont titlef ħafna mill-pjaċir. Sekonda waħda ta' fetwa ħafna. Dak il-gowl. Ma nixtieq nerġa' nibda narak, naf ċert li sa narak iżjed il-fuq. Grazzi. Għax kapaċi. Napprezza, thank you. Grazzi ħafna li ġejt bla ħsieb, però grazzi ħafna, grazzi wkoll għal Ċarli Aġus, għax Ċarli għamel ġid kbir, però Ċarli kapaċi jitkellem fuq l-logħba tal-futbol, għax għal min ma jafx, Ċarli għadek inti għadek hemmhekk tagħmel rapporti fuq il-logħbi, tu xejn. Dejjem. Fi għadek hemm, intix ġast kont. No, l-MFA t-nejn u l-ħamis ukoll dejjem fil-ħodu ġifieri. U fil-weekends indem Narak dejjem. U dejjem jiġri. Kważi Kom tajtek tiġri rabat bil-qudiem kont qed tiġri. Fil-qoddim mhux lura. Nirringrazzjakom ħafna, proset Ħamrun, b'nies bħalek bla dubju issa nafu għaliex Ħamrun waslu fej waslu u jistgħu jaslu iktar. Hemm bżonn li żgħażagħ bħalek ikun hemm bħalhom f'kull kumitat, f'kull klabb Malti. Għax bħalkom tiblu l-logħba tal-futbol u għandna bżonn il-logħba tal-futbol tkun b'mod differenti, b'mod iżjed intelligenti, għax il-logħba tal-futbol hija logħba intelligenti. Grazzi ħafna. U importanti spiċċa bdiġ nixtieq illi naħdmu fuq is-supporters, nedukawhom iżjed. Importanti u fuq il-lobby ta' ġelli nara fil-grounds nara l-lobby taż-żgħar u jkun hemm il-parents. Hemm bżonn nedukaw il-parents tagħhom. U ngħidlek li t-tfal jieħdu gost iktar jilagħbu u l-futbol iktar jimxi l-qudiem. Jiena nara u rrid ta' qabel dinu nagħlqu, ġibt miegħi t-tifel ta' sentejn x'inskurjaw Ħamrun u ra dak l-ħajjat kollu da spiċċa qasjaf xejn jiġri ċab jaqbes jola fuq il-bank da qasjaf minnu ma' Ħamrun ta' miskin. Imma ferħan. Imma mbagħad in-naħa l-oħra rajt tifla ma kellix iktar minn 4 snin. Qiegħda fuq dar fuq spalla ta' żagħżugħ se kienx missiera huwa whatever, dawk ikantaw b'San Gejtanu u
bli taf, qed kanta ċab u sejra b'Sangejtan. Il-messaġġ tiegħi jekk nista' Messaġġ ngħidha li għandek iridu messaġġ. li semmejtlek qabel li hemm pajjiżi fl-Ewropa fejn il-futbol jieħduh bħala il-moment fejn ħajmorru biex jieħdu pjaċir. Ħaj jissapportjaw it-tim tagħhom, jekk ħajlabu ħażin ħajbujaw. Tista' tfal b'xejn għandek 16 b'xejn. Imma Hawnhekk ġieli ninħossa jiena li flok immorru biex nieħdu pjaċir, immorru biex niżvogaw dak li Biex nitajru. Ejja morru iktar biex nieħdu pjaċir. Importanti. Biex nieħdu pjaċir bit-tim tagħna, nistennew it-tim tagħna jiskurja, il-pjers tagħna nissapportjawhom mhux nistennewhom jaħdu l-ballon biex ngħidulhom fejn ħajqasmu u lil fiex il-pjers tagħna nissapportjawhom u jekk nitilfu ma Kien hemm xi ġlied wara, għaxin fejn kont ipparkjat wara l-da. Kien hemm beda xi jisħnu naqra. Imma insomma ma kemm xejn ta' barra minn hawn, imma bat fil-nofs bdejt nibsa kelli t-tifel fil-karozza jien, ġifieri bat ġo nofshom u tiegħi il-number tiegħi u jiena qed fil-bidu hawnhekk il-ġimgħa l-oħra qed għandi f'moħħi il-Furjana jirbħu. U ntfajġu nofs il-ħamu qed tistaġija tiegħi il-Furjana jirbħu. Imma insomma ħadd ma jgħalni, ħadd ma Surentani, selmuli, daħquli. kont qed nara wara ħadd ma qallek xejn. Nirringrazzjakom ħafna, nirringrazzja l-ċali Aġus, il-Mark Mifsud, jalla narġaw narawhom għax nies bħal daw għandna bżonnhom biex il-futbol tagħna jibqa' jisbieħ. U jista' jisbieħ għax qed jikber il-logħba tal-futbol qed tikber bil-refereeing b'kollox u anke bin-nies u anke biż-żgħażagħ ikantaw. Ciao, niltaqgħu ħallum ġimgħa.